Fil-jum internazjonali kontra l-omofobija, il-bifobija, l-intersessofobija u transfobija, tħabret it strategija u pjantazzjoni għall-ugwaljanza għal-personi LGBTIQ+, għal-ħamessin li ġejjin. F'konferenza li għalija attendew diversi partijiet interessati u membri ta' soċjetà ċivili, tħabret kolli li wara evaluazzjoni li saret ta tal istrateġija u l-pjantazzjoni għall għaljanza l perjodu bejn l-2018 u l-2022, instab li ntlaħu 80% tal-miri. B'kollox il-pjantazzjoni li tħabbar fih 10 oqsma 94 miżura li huma bbażati fuq diversi aspetti fejn persuni LGBTIQ+, għadhom jaffaċċjaw diskriminazzjoni jew trattamenti neku. Il-Segretario Parlamentari għal-Reformi u l-Ugwaljanza, Rebecca Bottigic, għaddit messaċ psaħtu kontra l-mibeda lejn personi LGBTIQ. Ija fakret fil-bidla progressiva li saret fil-ħar snin, bidla li urit rizultati psaħhitom li poġu lil-Malta fil fl fil-indicijanuali tal-ILGA Europe. Tanwa huwa li jisma' għal daqsan din il-konsultazzjoni saret wara l smajna l-esperjenzi tal-komunità nnifisha. U bazi ta' dawk l-esperjenzi ħriġna b'miżuri għandna għaxar oqsma li qed nifukaw u aktar minn disajn miżura li ser nkunu qed nimplementaw fil-ħames snin li ġejjin. Is-Segretarju Parlamentari waslet messaġġ ta' pożittività u saħqet li l-ħidma tal-gvern se tkompri favuri drittijiet umani tal-persuni LGBTIQ. Intant, il-kap tal-taqsima tal-orientazzjoni sessuali, l-identità tal-ġenru, l-espressjoni tal-ġenru u l-karatteristiċi sessuali fih dan id-direttorat ta' drittijiet tal-bnidem, Clayton Merġiqa, għalli għanna nkomplu nrawmu soċjetà aktar inklusiva fejn kull persuna tkun tista' tgawdi drittijiet fundamentali tagħha. U għafakkar li r-riskju ta' dezinformazzjoni għadu prezenti u ħafna drabi din tkun ibbazata fuq ezzagġerazzjoni u sensazzjonalizmu li jinfirex malajr.